Beni Brimer huwa pittur ta' 64 sena li minn meta artira dedika ħinu sabiex ikabbar il-passjoni tiegħu għall-arti permezz ta' pitturi biżżejt. il tajna miegħu fir-razzetta l-Markis fil-Mosta fejn bħalissa qed jesebixxi kollezzjoni ta' pitturi u ġodda u oħrajn li jmorru lura snin għall-ewwel darba minn min l istazzjon għal-kommenta brimer waqt liżar din il-wirja, fejn fost uħrajn stqar li huwaqat ma tal-lem l-arti professjonalment. Huwa stqar li l-passjoni lejn l-arti bdiet minn at-tenera, fejn saħan sitra kinesin plappoċ min missiru, Għal-inna li bada jifoka fuq din il passjoni sa' mis-snin fejn e kif qabel u kellu jifoka fuq sa biex xħajiex li l-familja. Kienet edha f għal għal-tant-tant zmin, illi ma konx naf meta ħata l imma kif ġi l-moment, il-moment ġi billi il-mara insistit li għat li ħares il-ridu namluwa. Fil-waqt li u għandu pitturi fil-djar privati madwar id-dinja, zitt jispiega dak li xpruna l-ħsib wara din il-wirja, fostom il-sostenta martu. Dejjem kont un pinġi. Ma kienaj missiru u kol, il dik niftakara, il-li kien jinsistimi, kien kien jikopera ħafna miħaj u li ra dan il-talent fija għallura jiena komplet. Din il-wirja se tibqa miftuħa kol jum sal-25 tafrar bejn l-4 u 8 tafilaxija kifu kol is bejn il-19 senar.